Il-Malti jgħid kull den iħudu bġid u hekk fissret il-pandemija d-Dipartiment tal-Emerġenza fi żmien il-festi tal-Milied. Kif għall-ewwel darba f'ħafna snin ma kien hemm l-ebda rapport ta' inċident tat-traffiku Maġġuri minħabba xorb u sewqan f'dawn il-jiem tal-festi. Ma' One News, il-Kap tad-Dipartiment tal-Emerġenza, tat-Tabib Michael Spiteri, qal li din l-aħbar pożittiva hija dovuta għal fatt li fit-toroq hemm inqas nies isuqu u mhux isiru avvenimenti tal-massa. Fl-istess waqt, in-nies qed jinġabru fid-djarhom u allura jonqos iċ-ċans li wieħed jixrob u jsuq. Fortunatament jidher li waħda mill-ftit affarijiet tajbin li kien hemm bl-imxija tal-Covid hija li n-nies irrealizzaw li x-xorb u s-sewqan jew attivitajiet kbar fuq barra fejn ikun hemm xorb eċċessiv ma jmorrux tajjeb flimkien. Għaldaqstant nixtieq li kieku din il-trend tkompli anke sa għall-festi tal-ewwel tas-sena u ta' min joqgħod attenti kollu jiġbed l-attenzjoni tan-nies illi inti jekk ħad tixrob b'mod eċċessiv mhux biex jista' jkollok inċident fit-toroq imma anke jista' jkollok inċident fid-djar stess. Ix-xewqa tat-Tabib hija li din it-tendenza trendi u tibqa' fis-snin li ġejjin għaliex fi kliemu kull inċident huwa ikraħ imma f'dawn iż-żminijiet tas-sena iħallu timbru akbar, speċjalment fuq il-qraba tal-vittmi. Ta' kull Christmas u ta' kull l-ewwel tas-sena dejjem niftakru aħna hawnhekk kważi hija drawwa tagħna li bejn ngħidu tiftakar kellna dak l-inċident bħallum pereżempju u dejjem fi ħsiebna jaqgħu l-pazjenti ma iktar kważi ir-relatives li dawn min jaf kull sena xi jkunu tħossu. Jiem qabel tintemm sena li kienet ta' sfida għal kulħadd, il-Kap tad-Dipartiment tal-Emerġenza qal li fl-2020 il-poplu wera li kapaċi huma l-okkażjoni u l-ħaddiema tad-Dipartiment li jmexxi u rew bil-fatti li l-interess tal-pazjent jiġi l-ewwel u qabel kollox. Definittivament qatt ma kellna sena li fiha pereżempju biddilna żewġ jew tliet dipartimenti tal-emerġenza, inbidlu l-workflows tal-emerġenza kważi on a weekly basis għax ħin kollu qed nimmonitorjaw is-sitwazzjoni u neġġastjaw skont il-ħtieġa li jkun hemm. Rajt nies staff li għajjew li taw il-100% tagħhom imma dejjem ħdimna flimkien, jiġifieri overall għalkemm kienet sena diffiċli sodisfatt ħafna bil-ħaddiema kollha tas-saħħa speċjalment id-dipartiment li nirrappreżenta jiena.